Nixtieq forsi ġieli għamil reċenzjoni ta' reċenzjoni, forsi ktib xi ħaġa fuq xi ħadd, imma nixtieq inkun naf jiena x'kont ngħid kieku ma nafux. M'għandix dak il-kapriċ ħanajtek. Iva, jiena infatti naħseb li il-globalizzazzjoni tal-reċenzjoni jfisser li l-possibilità li inti tikteb b'mod iktar kritiku dwar xogħol ta' oħrajn naqas. Ovvja, għaw reċensuri li huma famużi għax ikunu contrarians, li daw dejjem morru u jaħħadu reputazzjoni tagħhom dak il-mod. Dawn huma professjonali fis-sens li jgħixu mill-kritika, allura jridu joħolqu ovvjament ċertu brand anke ta' dak il-reviewer. Ħafna mill-reċensuri lokali, mhux kollha, huma jagħmlu dan xogħol part-time, fidel qas jitħallsu tar-reċensuri jkitbu, allura inti tibdilin għal din ħanitlef biberija. Però anke fuq l-aspett globali. Ma nkek kważi iktar milli ma titlifx biberija wkoll sa ċertu punt naħseb ukoll li tkun taf naħseb li l-kittib ukoll li jagħtik ċertu kuntest ukoll, ġifieri iva ħafna drabi naħseb jorbtok jiena. Iva, jiena ħassejta dik u nħoss li il-relazzjoni ideali bejn kritiku u kittieb fil-kritika hija l-intervista iktar mill-reċenzjoni. Naħseb li huwa dak il-kuntest fejn inti li tkun taf il xi ħadd ħajjejnek biex toħroġ bi prodott aħjar. Meta qed tikteb reċenzjoni ti laqas nitkellmu kritika, reċenzjoni jiena nħoss li żewġ idejk issa jkun hemm ċirkostanzi fejn laqas li kieku ma kontx taf inti kont sa tkun favorevoli. Però ċertu drabi anke taħdem dak il-mod li inti ma tantx tista' tfaħħar minħabba preċiżament il-fatt li dak li jkun tafu. U nafu anke f'kuntest lokali din xi tfisser. La, dak li ma jingħadx. Sorry, skużani. Dak li ma jingħadx mhux fl-jingħad. Jiġifieri x'inti tista' tikkritika. Imma mbagħad tista' jkun aspett diżastruż fuq il-komunikazzjoni li l-kritiku jiddeċidi li biex per rispett. U ma jgħidux, u hemmhekk tagħmel disrispett jiġifieri. Fatti, għamilha il-punt li ktibtaw hekk li tgħidha b'mod sottili. Mhux sottili, le, mod edukat. Edukat. U li ma toqgħodx dak li Tactful, iva. Barri ġistu platforms and the perspective breeds. Din hija sajt fejn il-qarja stess jabdu review ma stess. Naħseb dik se tkun ħafna iktar onesta u ġenwina. Probabbilment xi ħadd li kors ma ktieb mhux se tkun scholarly, għax se jkun divine industry li qed jagħmilha. Però naħseb mod ġenerali mbagħad se tieħu feedback aħjar fuq il-valur tal-titju. Dik infatti, infatti kont trid sa nsemmiha trattat, imma punt importanti ħafna hemm dinamiċi verament differenti hawnhekk, għax qegħdin nimxu mill-idea ta' reċensur bħala l-espert. Għal reċensur bħala il-arrej komuni. U dik toħloq dinamiċi differenti ħafna u naqbel miegħek li ħafna drabi tieħu idea tal-ktieb jekk inti tħares lejn numru ta' dawn ir-reċensjonijiet jgħidu tal-arja komuni. Issa, biex imorru lura għal-punt ta' qabel, jiena nħoss li ir-reċenzjoni kifra, jew ftit kifra, jew mhux daqshekk favorevoli, xi drabi tista' tgħin, anke lill-kittib innifsu. U li hija aħjar mill-indifferenza jew nkella kif tgħidha tabtib fuq spallejn li mhuwiex onest, inċensament. L-inċensar. Eżatt, ġifieri, ovvjament hemm modi u modi kif jasal il-feedback għall-kittib. Eżempju, ġieli ħdimt jiena ma' persuni oħra mod mhux pubbliku peer reviewing speċi ta' dik jgħin. Però ir-reċenzjoni naħseb li għandha funzjoni wkoll biex tmexxi l-letteratura l qudiem. U jekk ma jkunx hemm reċenzjonijiet dwar il-xogħol, inħoss li l-awturi ma jkunx hemm xi xprunom biex anke jibdlu u biex jimxu. Ġifieri jiena nħoss li l-iżvilupp ta' letteratura nazzjonali ma tistax taħrab mir-reċenzjoni. Naħseb li r-reċenzjoni hija importanti. Kif kont qed ngħidilkom qabel, il-kitba tal-reċenzjoni fl-Ingilterra kibret ħafna f'nofs is-seklu 17 wara, dan wkoll li konċidi ma' ideat qed injibru ta' nazzjonaliżmu u idejat ta' letteratura nazzjonali. Il-konċett ta' x'inhu huwa letteratura Ingliża wkoll tibda tikber dak il-punt, ġifieri
din idu naħsbu naqra dwarha li ma jkunx hemm reċensuri inħoss li hija problema. Di xi ħaġa li iktar għalikom li tifhmu ħafna iktar fuq il-kuntest lokali minni, però milli nara jiena minn barra waħda mill-affarijiet li x'eżempju ħanati u kont diffiċli ħafna u ma taħħar mort għal eżempju bl-Ingliż anke biex nkun iktar sejf minn ħati, però mhumiex daqshekk ovvji l-eżempju lokali. Issa, għal xiex nemmen li hemm rabta kbira bejn reċensjoni u l-letteratura. Antikom eżempju, nara ktib ta' li ħanurikom issa huwa hija teħdux qata graf data li ħatta minn ktib ta' Franco Moretti nsejjaħ distant reading, il-mod kif jaqra. Franco Moretti l-letteratura bbażat ħafna fuq big data, ġifieri joħroġ ċertu aspetti li qari fil-dettal ma joħorġux, meta jħares lejn eluf jew mijiet ta' testi f'daqqa bl-użu tal-kompjuter. U wieħed mill-punti li għamel fil-ktieb distant reading li jispjega tal-mod kif naqraw b'dal mod. Huwa preċiżament dan, nipprova nispjegalkom x'inhija din u noħroġilkom il-punt li qed nipprova nagħmel. Din hija graf minn kapitlu fil-ktieb li jismu Style Inc. Reflections on 7,000 Titles. Kif għalkom Bernard l-ewwel, l-stil huwa xi ħaġa interessani, allura dal-kapitlu qrajtu b'interess kbir u meta qrajtu ħadd enormi għax flok jidħol fuq l-istil tal-kittieba jekk ma jagħmel biex jitkellem fuq stil huwa li jitkellem biss fuq it-titli. U li jsib huwa fost affarijiet oħra li bejn l-1740 u l-1150 għal 110 snin, it-tul ta' titli jonqos minn medja ta' madwar 15 sa' 20 kelma għal medja ta' 6 kelmiet. Ġifieri f'100 sena titlu jiqsar. U punt li għamel Moretti huwa li din il-waqa kbira fit-tul tat-titli hija dovuta għal fatt li hemmhekk jikkonċidi ma l-esplużjoni tar-reċensjoni fl-Ingilterra. Allura x'jiġri? It-titlu li qabel kien kellu l-funzjoni li fuq l-iskaffa ta' min qed ibiħlek il-ktieb tal-librerija itik sommarju qasir ta' x'inhu l-ktieb, dik il-funzjoni tmur għand ir-reċensur u t-titlu issa jibdew funzjoni differenti għax mhux biss it-tul manka it-tip ta' titlu jinbidel, it-titlu jsiru ħafna iktar simili ta' xulxin, it-titlu jsir dak li jrid ibbieħ iktar milli dak li jrid jispjega x'inhu l-ktieb. Mela dan huwa eżempju ċar fil-format tiegħi ta' kif f'dak każ it-titlu, right? Imma il-letteratura għandha relazzjoni diretta mal-reċensjoni. Issa, l-istorja ta' reċensjoni fil-qasir ħafna, ġifieri ftit minuti għandha tieħu ftit minuti ħafna. Però hija importanti għalija x'ġenna nifhmu iktar anka x'tagħmel reċensjoni u x'tista' tagħmel anke hawnhekk u x'ma tistax tagħmel. Mela, tibda bl-introduzzjoni tal-printing press fis-seklu 17. Allura għandek minħabba l-introduzzjoni tal-printing press issa tilħaq numru ikbar ta' nies u ovvjament kien hemm ukoll dan iż-żmien u speċjalment dan kien fis-seklu 18 u terġa' iktar fis-seklu 19 bidliet soċjali li jfissru li kien hemm iktar qarrejja, speċjalment qarrejja nisa. Infatti ir-reċensjoni fil-oriġini tagħha kienet iktar ħafna drabi mirata għal qarrejja nisa iktar milli qarrejja rġiel. Infatti kien hemm element ta' morali, ħanalmuhom xi għandhom jaqraw speċi ta' dik kienet ħafna drabi l-attitudni. Anke dik l-idea ta' maskolinità, showing off speċi ta' dak aspett li wieħed jqiegħdu qisu. Fil-bidu, il-magazines literari kienu jagħtu sommarju iktar mill-reċensjoni, iktar mill-evalwazzjoni kritika, eċetera. Fil-magazzins bikrija naraw ukoll reklami ta' kotba u ġieli xi kummenti qosra ħafna. Kważi hemm l-ideali l-ktieb jgħidu jitkellem għalih nifsu mbagħad, jiġifieri inti ġast tgħidlek li jkun fuq x'inhu, però meta l-ktieb jitkellem dwaru nnifsu m'għandux bżonn ir-reċensur. Wieħed mill-eżempji tal-bidu ċertu ġurnalizmu Universal Historical Bibliothek li huwa wieħed mill-ewwel jekk mhux l-ewwel
eżempju ta' ġurnal li huwa primarjament ġurnal letterarju li jagħti anke reċenzjonijiet dan biss ftit xhur ġifieri mbagħad żelma ma damx dak kien fl-lejn it-tmiem ta' 17 seklu. Ir-reċenzjoni però tikber meta r-rati tal-letterizmu bdew jiżdiedu, speċjalment fin-nisa, u kompli jiżdied sew meta kien hemm il-ġeneru tal-magazzin letterarju fil-bidu tas-seklu 18, u xtaqt insemmilkom ftit ismijiet għax kunu forsi familjari, eżempju għandek Daniel Defoe's The Review, dak kien jippubblika 3 fil-ġimgħa li tistgħu taħsbu kemm kien jagħmel. Kien hemm ukoll Richard Steele, The Tatler, u mbagħad Steele ma' Edison, The Spectator, daw kienu The Tatler tliet fil-ġimgħa. U The Spectator kull jum. Ġifieri dawn kienu jippubblikaw magazzin letterari kull jum u kellu ċirkolazzjoni tajba ħafna. Ġifieri kien hemm il-logħ ta' dan ta' xogħol. Li ġara però kien li fis-1712 tinnotaw li kien hemm isu ħafna minnu waqfu dak iż-żmien, daħlu taxxa fuq l-istampar. U dak ifisser li ħafna mill-ġurnali kellhom jifqu. L-Ingilterra istituzzjoni kienet ħafna ħjar mill-kontinent Ewropew minħabba li ċ-ċensura kienet naqra iktar laxka milli kienet fil-kontinent Ewropew. Għal-volim se nidħol fil-żvilupp ta' reċenzjoni fil-Ġermanja, fil-Franza, hemmhekk kienet iktar bil-mod minħabba l-ċensura. Però fl-1912 daħlet apposta biex twaqqaf dawn il-magazines rivieri, daħlet u waqfithom. Però mbagħad kien hemm nerġgħu lejn nofs is-seklu 18 kien hemm ritorn ta' iktar magazines hemmhekk għandkom xi ftit insemmija, ħafna drabi li kien jiġri kif għattilkom qabel kien ikunu jinħoloq magazzin li kien ikollu xeħta politika u mbagħad kienu kien hemm magazzin li jinħoloq bħala reazzjoni għalih b'xeħta politika opposta. Id-dualizmu fil-politika mhux biex xi ħaġa lokali mill-lider, imma xi ħaġa wkoll li forsi l-estremi għotlu xuġina bil-bala li kienet estrema wkoll. The Critical Review, eżempju, li huwa wieħed mill-importanti, ħafna minn dawn il-ġurnali li kienu jiġu għal kienu jagħmlu numru ta' snin, jifqu u mbagħad forsi jiġu maħduma u jibdula f'ġurnali oħra. Hemmhekk qed insemmilkom ftit mill-iktar importanti hawnhekk, dawn li semmejtilkom l-ewwel Blackwoods Magazine, London Magazine, li kienu kruċjali fil-bidu ta' seklu 19 fis-stek li sejħeħ il-Cockney School Controversy. Kien hemm ukoll ġurnali li ma kienux li kienu jiktbu reċensjonijiet però mhux dwar letteratura issa ċemmu dwar kotba mhux letterari, eżempju dwar il-filosofija, eżempju minnhom huwa The Westminster Review, li kien ġurnal li fih anke kitbu Bentham and Stuart Mill, ġifieri kienu filosofi radikali u kienu jikbu fih. Kien hemm ukoll ġurnali importanti ħafna bħal Athenaeum li kienu indipendenti, però kienu pjuttost eċċezzjonijiet, li ma kienux marbutin ma' ideat politiċi. U kif għattilkom qabel ħafna minn dawn il-ġurnali letterari kienu marbutin jew mat-Tories jew mal-Whigs. Oħrajn li ta' min isemmi part il-London Magazine li semmejtilkom l-ewwel huwa Bentley's Miscellany li kien jinkludi wkoll ix-xogħlijiet ta' Charles Dickens, eżempju Oliver Twist kien ġie pubblikat f'serje f'dan il-ġurnal partikolari, bad it-TLS huwa ftit li għadu ħaj sissa. Ħafna minn dawn il-ġurnali spiċċaw, numru minnhom spiċċaw fil-bidu jew fin-nofs tas-seklu 20. Dik hija sinifikattiva, ġifieri l-idea ta' ġurnal li joħroġ ta' spiss letterarju saret problema almenu fl-element stampat. U ftit li ilhom, TLS u eżempju minnhom, The New Yorker u eżempju ieħor, dawn ilhom numru ta' 20 ta' snin, però huma l-eċċezzjoni iktar mir-regola. X'inhu huma il-kuntesti llum tal-reċenzjoni? L-ewwel ħaġa nafu li reċenzjoni ssib dar ħafna drabi f'gazzetti, però dan l-aspett qed jonqos. Sena għaddiet kien hemm diskussjoni dwar il-reċenzjoni li konna organizzajna bħala Dipartiment tal-Ingliż u anke kellna xi ġurnalisti anke tat-Times li tkellmu dwar ir-reċenzjoni u qalulna li
skont id-data għandhom huma il-review hija bażikament l-inqas parti li n-nies jaqraw f'gazzetta sieħa. U allura il-gazzetti din naqsu l-investiment tagħhom f'dan it-tip ta' xogħol, però hawn ovvjament gazzetti li jinkludu reċenzjoni, New York Times u eżempju tajb ħafna. Ir-reċenzjoni imxiet ħafna lejn ġurnali speċjalizzati, dawn iżihom journals, ma dak li jfisser huwa li hemmhekk l-istili tagħha huma iktar stili akademiċi, ġifieri tibqa' hemmhekk, tibqa' ħajja, però għal niċeċ ta' akademiċi f'dak il-lat partikolari, però nħoss li reċenzjoni splodiet, speċjalment fl-aħħar 10-15 sena online. Ġifieri jekk da tonqos ħafna stampat qiegħda tikber ħafna online. Għandikom xi eżempju. Goodreads li semmejt inta qabel li huwa platform fejn wieħed jikteb dwar kodba li jkun qara, għandek Amazon, taħsbu naqra dwar Amazon għandek l-elementari reċenzjoni importanti, li għal hija qasira, hija still hija reċenzjoni, apparti il-fatt li Amazon jinkludu wkoll reċenzjonijiet iktar professjonali, ma damet ikollok ktib hemmhekk, Amazon itfittex l-algoritms li għandhom huma, għax qed nitkellmu fuq 100,000 ta' kodba hawnhekk, fittex reċenzjonijiet li nkitbu, u mbagħad minn dawk ir-reċenzjonijiet li nkitbu jintgħażlu xi paragrafi li jmorru fuq Amazon bħala reviews professjonali, ma ftit iktar nisfar ukoll ir-reviews tan-nies, nitkellmu dwar l-implikazzjonijiet ta' dawn. Hemm ukoll numru ta' ġurnali iktar speċjalizzati, Artforum huwa eżempju tajb ħafna. Artforum huwa ġurnal dwar arti viżiva, primariament li inkludu kol sezzjoni ta' reviews dettaljati u tajbin ħafna, u hemm numru ta' sites bħal daw, naħseb fuq Electronic Book Review eżempju, li huwa site fejn il-reċenzjonijiet primariament jiffokaw fuq xogħol ta' letteratura digitali, element ta' nix. Bloggers, numru ta' bloggers, u għadhom l-affarijiet li rridu nifhmu, hija li tibloggja u tikteb dwar kodba u għammot l-lum kif taqla l-flus. Ġifieri, issa nispjegalkom forsi tafu kif dan isir u dan naħseb għandu implikazzjonijiet importanti. Mbagħad hemm oħrajn li sites pjuttost importanti, speċjalment Amerikani, li bdew f'dawn l-aħħar ftit snin u qed ikollhom suċċess mhux ħażin, ma jagħmlux biss reċenzjonijiet, imma jagħmlu reċenzjonijiet bħala parti importanti minn dak li jagħmlu. Los Angeles Review of Books u eżempju minnhom, Slate Book Review huwa eżempju ieħor. X'inhu huma dawn l-implikazzjonijiet ta' li kont qed ngħidu l-ewwel, infatti ta' reċenzjoni online. Okej, mill-lat pożittiv għandek dak li tissejjaħ id-demokratizzazzjoni ta' reċenzjoni, ġifieri li issa minflok li ma nisma' biss dak li għandu xi l-espert, nistgħu naraw x'edin jgħidu n-nies. Allura għandna wkoll bidla importanti fir-relazzjoni bejn ir-reċensur u l-kittib. Tieni punt hija l-immedjatezza li online ifisser li r-reċensjoni tista' tkun immedjata terġa' u tgħid taqbes kull tip ta' pubblikatur għax inti tista' tippubblika dak li trid inti blogger u l-ktib ħareġ illum u xtrajtu llum sada jien nista' nikteb reċenzjoni tiegħu m'għandix għalfejn immur f'gazzetta jdum ġimgħa jew ġifieri l-immedjatezza qiegħda hemmhekk. Terġa' b'mod iktar estrem mill-kuntesti oħra. Ovvjament il-fatt li nistgħu kollha kemm aħna kirridu nikbu reċenzjonijiet tagħna online ifisser li jinħolqu niċeċ ta' interess ta' arrejja bl-istess interess li jikbu reċenzjonijiet li jaqrawhom biss arrejja oħra bl-istess interess imma li jaqrawhom, jiġifieri hawnhekk għandna il-fatt li għal volja hija biss miktub għal numru ta' niż-żgħir peress li huma komunità ta' arrejja b'interessi simili qegħdin jaqraw ix-xogħol ta' xulxin. Da jista' jsir pages online, jew jista' jkoll isir blogs, eċetera, eċetera. L-implikazzjoni oħra hija ovvjament il-globalizzazzjoni tal-kitba